Tajjeb, l-ewwel qed nittama li intom tinsabu tajbin u nerġa' nagħtikom merħba għal din il-lezzjoni li se nkunu qegħdin nagħmlu llum. Forsi xi ftit affarijiet żgħar qabel ma nagħmlu l-lezzjoni li għandna llum, suppost issa bdejna ftit ftit naqbdu daqsxejn il-mod kif se nkunu qegħdin naħdmu aħna. Fis-sens li ser ikollna numru ta' lezzjonijiet kif qegħdin nagħmlu hekk, nispjegaw b'dan il-mod, u xi kultant żmien se nkunu qegħdin anke nagħtu xi forma jew ieħor ta' tip ta' assessment. Per eżempju, ma' lezzjonijiet li kellna qabel kellna l-Google Forms. Jekk alla jrid minn wara l-vaganzi tal-għid imma anke ħanibdew b'din il-lezzjoni wkoll biex tkun anke trailer għan kemm għalina u kemm għalikom, se nkunu qegħdin nużaw ukoll il-Microsoft Teams. U għalhekk tajjeb illi f'dawn il-ġimagħtejn li ġejjin li kienu se jkunu ġimagħtejn ta' vaganzi fl-iskola, issiru tidħlu daqsxejn midħla ta' din is-sistema ġdida li sejrin nużaw. Għaliex permezz tagħha se nkunu mhux biss qed ngħaddu l-lezzjoni, imma anke wkoll ħanaraw b'modi kif nistgħu nagħmlu ftit l-assessment tagħna x'kien hemm min saqsini aħna l-assessment kif se nkunu nafu jekk morniex tajjeb jew le jew inkella jekk suġix korreġut jew le. Tajjeb illi nżommu f'moħħna illi mill-aħħar lezzjoni li kellna kienu ħarġu diversi anke direttivi ġodda fosthom li issa se niltaqgħu jekk Alla jrid għal Form 5 imbagħad f'Settembru li ġej. Dan ma jfissirx li l-iskola waqfet hemm, jiġifieri talbuna u hekk għandu jkun naħseb illi lezzjonijiet ikunu anke mgħoddin b'mod differenti. Jiġifieri din ħadd titfa' responsabbiltà fuqek li inti ssegwi din il-lezzjoni, issegwi tkompli dan is-suġġetti għaliex tajb li nżommu f'moħħna li dawn huma suġġetti wkoll jekk Alla jrid is-sena d-dieħla meta bħal dan iż-żmien sena nkunu għaddejjin resqin lejn il-mocks u anke wkoll lejn l-low levels se jkun suġġett li se jkun mgħoddi hemmhekk ukoll. Biex infakkar ftit fl-aħħar lezzjoni li kellna, bdejna nitkellmu daqsxejn dwar is-suġġett heat. Edna ħanaqbdu ftit dan is-suġġett, kellna f'moħħna li electricity nkompluh l-ammorru lura lejn l-iskola, imma minħabba kif ġew iċ-ċirkustanzi ħankomplu anke wkoll electricity jew nibdew issa permezz ta' online lessons imbagħad dawn electricity jridu nkompluh ukoll fil-Form 5 għax electricity huwa suġġett li nibdew Form 4 inkompluh Form 5. U biex kellna introduzzjoni għal dan is-suġġett ta' heat jekk tiftakru tajjeb, konna bdejna nitkellmu fuq dawk li ngħidulhom the 3 states of matter. Konna għedna aħna fid-dinja tagħna materjal nista' nsibu fi 3 stadji differenti. Fix-xjenza għandhom 3 states għalhekk stadji of matter ta' materjal. U aħna għedna li fid-dinja tagħna nistgħu nsibu materjal fil-forma ta' solid, materjal fil-forma ta' liquid jew materjal fil-forma ta' gas. Eżempju klassiku li tant inġibu aħna fix-xjenza huwa li dak il-materjal insibu 3 li huma fin-natura tagħna huwa l-ilma. Insibuh fil-forma ta' silġ bħala solid, insibuh fil-forma ta' liquidu bħala ilma, insibuh fil-forma ta' gas bħala steam, bħala sħab pereżempju. U allura hemmhekk għandna daw it-3 stadji. Imma mbagħad daw it-3 stadji konna rajna wkoll ishom affarijiet fil-background tagħhom, jiġifieri mhux rajna biss eżempji ta' solid, liquid u gases, imma rajna daqsxejn fil-particles tagħhom kif ikunu, rajna l-alignment tal-particles tagħhom u rajna wkoll properties. Fejn jidħol shape, fejn jidħol kif dawn jiġu mferrajn jew iva jew le, jekk jimlewx il-container iva jew le, semmejna dawk il-properties ukoll. Fl-aħħar imbagħad konna qbadna fuq dik li ngħidula kinetic theory. Konna għedna li ma' żmien kien hemm numru ta' xjentisti illi dawn bdew jiżviluppaw l-idea illi l-oġġetti magħmulin minn particles f'solid għandhom tip ta' arrangement, particles f'liquid tip ta' arrangement, particle f'gas tip ta' arrangement ieħor. Allura dan iddawwarna issa jwassalna s-suġġett ta' heat. Għaliex li se nkunu qegħdin naraw hija jekk jiena se niġi biex insaħħan biċċa solid, biċċa
liquid jew biċċa gas ħanuża l-kelmek. X'inhuma l-metodi? U bħalma kellna 3 states of matter, ser ikollna wkoll 3 methods of heat transfer. Jiġifieri is-sħana nista' ngħaddija minn materjal jew nista' ngħaddija minn post tal ieħor b'3 metodi differenti. Se jkunu marbutin magħhom iva solids, liquids u gases, imma se nimtaw li mhux kollha hekk. Mela li ħanaraw aħna issa se nibdew nitkellmu ftit daw it-3 stadji u din il-lezzjoni u t-tnejn li ġejja se nkunu qegħdin nitkellmu fuq l-ewwel method of heat transfer li warajja għandna miktub il-kelma conduction, illum ħanitkellmu ftit dwar din l-ewwel metodu, imbagħad għandna it-tieni metodu fil-lesson li ġejja li jissejjaħ convection, it-tielet metodu fil-lesson ta' wara li jissejjaħ radiation. U forsi dawn huma kliem li ġieli smajnihom anke din ta' wara hija conduction, imma ħanitkellmu ftit dwarha wkoll. Kien hemm jistaqsini ftit dwar fejn jidħol noti. Tajjeb il-wieħed ikompli jżomm ir-ritmu li kienet jagħmel fil-klassi. Jiġifieri jekk inti masser kont il-presentation li tikteb xi affarijiet jew kellkom xi worksheets. Kulħadd isib il-metodu tiegħu, kulħadd jibni anke wkoll in-noti tiegħu, aħna se nkunu qed ngħaddulkom noti wkoll minn żmien għal ieħor. Tajjeb imma li kulħadd jara ftit li dak li jkun qed jikteb qiegħed jifhmu u anke wkoll jista' jispjegah, pereżempju. Għaliex qed insemmi din? Għaliex is-suġġett heat ma tantx huwa marbut fejn jidħol formulas fejn jidħol xi ħaġa matematika, hemm xi ħaġa żgħira lejn l-aħħar. Imma dan huwa suġġett iktar li huwa teoretiku ħanuża l-kelmek li jiena nista' nispjega jew għandi bżonn nispjega, nkun naf l-idea l-kunċett, ix-xjenza warajha u nkun kapaċi anke din nispjega. Ħanitilqu ftit. L-ewwel metodu of heat transfer jissejjaħ conduction. Mela minn daw it-tlieta li ġejjin di se tkun l-ewwel waħda. Forsi wieħed jibda jagħmel naqa' links hekk biex forsi jibda jifhem. Jiġifieri l-ewwel metodu ħajkun marbut ma' solid, it-tieni ma' liquid, it-tielet ma' gas, le. Issa daw ħankunu qegħdin nispjegawhom ftit. L-unika ħaġa li nixtieq li tkun ċara f'moħħna għaliex għandna bżonnhom f'din il-lesson u t-tnejn li ġejjin huma dak li ngħidulhom particle arrangement, jiġifieri il-particles kif qegħdin ġo solid, kif qegħdin ġo liquid, kif qegħdin ġo gas. Jiena nkun qiegħed nassumi li dan inti qiegħed tistudjahom irrevedejthom u qegħdin ċari f'moħħna wkoll. Għax fuqhom se nkunu qegħdin nibnu dan li issa se ninsemmu. Ma ħaddu nitkellmu ftit fuq conduction. U l-mistoqsija tiegħi hija din, jew l-mistoqsija li ħanippruvaw inwieġbu hija din. Ejjew nitilqu minn solid. Għandi biċċa ħadida. U jien dil-biċċa ħadida ser insaħħana. Mela jien naf qegħdin pereżempju barbecue flimkien u tfajna il-gradilja fuq in-nar. Ftit tal-ħin wara dik il-gradilja ssir tikwi, ssir taħraq tant li nibdew insajru fuqha. U allura il-mod kif naqbad dik il-biċċa gradilja jew x'nuża biex naqbad dik il-gradilja, nibda nuża ċertu kunċetti fil-physics li se nsemmuhom hawnhekk, li forsi għan nużawhom ta' spiss. Jew inkella, jekk jiena pereżempju qed nuża xi materjali li għandi d-dar, tajjeb, hija cutlery li ħadd mill-kċina jiena stess. ċertu materjal pereżempju għaliex għandi dan il-plastik, il-handle tagħha din li tħawwat hija tal-plastik għaliex mhijiex ukoll tal-ħadid. Issa forsi wieħed u għalhekk da xejn interessanti dan is-suġġett jgħid u mhux ovvja għax il-ħadid taħraq idejk. Imma fil-verità xi jkun qiegħed jiġri. Jekk jiena qed indaħħal din ġol borma, mhux qed indaħħalha wkoll, il-handle mhux qiegħed fil-misħun ukoll. X'in ir-raġuni li kieku din hija tal-ħadid issir kollha taħraq. U hawnhekk huwa l-ewwel metodu ta' heat transfer, dan jissejjaħ conduction. U ħanagħmlu hekk. Ejjew nimmaġinaw illi qegħdin naraw qudiemna biċċa solid.
Mela jiena dawn il-circles li għandi għaw dawn l-spheres qegħdin jirrappreżentaw biċċa solid. Mela jiena għandi din il-kuċċarun illi se nkun qiegħed insaħħnu mit-tarf tiegħu. Għandi il-Bunsen burner illi qiegħed dak jaħraq hemmhekk qed jagħtini il-heat enerġiju u allura l-particles huma esposti għal dik is-sħana min-nar tagħna. Mela jiena għandi din il-biċċa kuċċarun ħan immaġina ftit li għandi Bunsen burner jew lighter qed inqabbad hawnhekk fit-tarf. Jiena ħan nipprova nirrispondi l-mistoqsija jekk kien qed insaħħan din hawn qed inħalliha fuq in-nar din għaliex ftit tal-ħin wara hawnhekk isir jaħraq. U hawnhekk jew nimmaġinaw li m'għandix il-handle, hawnhekk ukoll qed isir jaħraq fit-tarf tiegħu. U allura rridu nħarsu ftit lejn il-particles u daw l-spheres dawk li qegħdin juruni. Il-particles ta' din il-biċċa ħadida u din il-biċċa kuċċarun jew li qed insaħħan jien. Li qed jiġri huwa hekk, mela jien qed nagħti il-heat source tiegħi lill-particles li qegħdin fit-tarf. Irrid inżomm f'moħħi ħaġa li l-particles f'solid semmejniha fl-aħħar lesson mhumiex free huma pegged ma' xulxejn qegħdin hemm ħdejn xulxejn imissu ma' xulxejn. Jiġifieri din il-particle ma tistax meta trid tmur naħa l-oħra pereżempju, hija xi ħaġa f'likwidu jew xi ħaġa f'gass. Ħanibdew l-ewwel b'solids. U jiena ħankun qiegħed nipprova u nispjegaw ftit x'qed jiġri. Mela l-ewwel particles tiegħi li qegħdin dak it-tarf, dawk huma l-iktar particles li qed jirċievu sħana huma. Mela x'se jiġri? Dawk il-particles they are going to receive heat energy in such a way that they become warmer than before. It-temperatura hemm sejra tol, dak qed jirċevuha huma. Li se jiġri dawk il-particles din it-tip ta' enerġija jgħadduha f'kinetic, ġifieri jibdew jivvibrejtjaw, jiċċaqalqu fil-verità. B'tali mod li jgħadduha lill-ġirien tagħhom. Mela kienu tajtu ftit, kelli l-ewwel 3 particles dawn ta' hawnhekk bdew jiċċaqalqu huma kinetic energy, dak iċ-ċaqliq bdew jgħaddu sħana lill-kumplament tal-particles tagħna. B'tali mod li l-particles iktar ma bdejt nimxi il-ġewwa dawn bdew jirċievu sħana. Isu bħal donnu jien qed naqbad ktieb, qed nagħtih taħdejja, u qed jagħtih taħdejh, u qed jagħtih taħdejh sakemm jasal in-naħa l-oħra. Mela, jekk nispjegaw ftit bil-kuċċarun għandna hekk. Qed insaħħan hawnhekk, mela l-particles f'dan it-tarf mhux huma se jitilqu jimxu għaliex dawk għandhom post fiss. Imma se jibdew jgħaddu sħana lill-particles taħdejhom, huma lil taħdejhom, huma lil taħdejhom, sakemm dik is-sħana tibda timxi ftit ftit. Tantu hekk illi meta jiena naqbad kuċċarun bħal dan u nqiegħdu ġol borma ma jsirx jaħraq f'daqqa, imma jibda jsir jaħraq ftit ftit u wara ftit tal-ħin. Jekk innaqbad biċċa ħadida u din itfaħħa fuq in-nar, ma ssirx taħraq kollha f'daqqa, imma le. It-tarf tagħha jibda jaħraq, imbagħad is-sħana tibda timxi donna sakemm tasal fit-tarf ieħor. Mela jiena il-particles qegħdin jgħaddu sħana l xulxejn. Infatti dan huwa esperiment żgħir ta' persuna li jagħmel dan ir-raġel qabad kuċċarina li hija kollha kemm hi tal-ħadid u li jagħmel kien illi mal-kuċċarina tefa' 4 boċċi tax-xema. Ix-xema kif nafu bi-sħana din id-dub. Li se jiġri jagħmel hekk, fit-tarf minnhom beda jixel dik ix-xema u se nibdew naraw billi jagħmel ftit time-lapse, ġifieri se jidher fast forward il-film, mhix xi ħaġa li tiġri daqshekk malajr. Kif se jibdew jaqgħu
dawk l-4 boċċi hemmhekk li għandi jien tax-xema. Jekk nitilqu ftit il-filmat, ħatibdew tinutaw taqa' l-ewwel waħda, imbagħad wara ftit tal-ħin, mela dak ifisser li għandi l-particles fil-bidu qed jirċievu sħana huma u qegħdin jgħaddu għal taħdejhom taqa' t-tieni waħda wkoll, innutaw ftit iktar ma tmur il-bogħod iddum iktar. Sakemm wara ftit imbagħad tasal l-isħana lejn it-tielet boċċa tax-xema u ħaninnutaw li hija se taqa' ukoll, imbagħad fl-aħħar mill-aħħar għax issa qiegħed il-bogħod anke sejra taqa' ir-raba' waħda. Mela bħala boċċa ma waqgħux l-ewwel ir-raba' waħda, mbagħad it-tieni waħda, mbagħad l-ewwel waħda, mbagħad it-tielet waħda. Lew waqgħu dawn wara xulxejn. Hekk waqgħet ir-raba' waħda wkoll. Allura kif isser l-isħana kienet qiegħda tiġi tirċevuta ħanuża l-kelma qed jirċevu għal particles li għandi hawn viċin in-nar. Imbagħad dawk il-particles bdew jgħadduha ftit ftit il taħdejhom. U hawnhekk dak huwa l-metodu dawn kollu jissejjaħ conduction. Mela il-proċess ta' conduction huwa meta għandi particles qegħdin jirċievu ma' sħana u dik is-sħana permezz ta' kinetic energy, permezz ta' vibration fil-particle innifsu, jibda jgħaddiha lill-particle ġara tiegħu. Dik tgħaddiha lil taħdejha, dik tgħaddiha lil taħdejha. Naħseb illi dan id-diagram li rajna hawnhekk tal-particles li qegħdin jirċievu huma dik is-sħana u jibdew jgħadduha ftit ftit il taħdejhom, naħseb turina ħafna din il-proċess xi jkun. Dan il-proċess jissejjaħ conduction. U hawnhekk fejn sejrin nitgħallmu qishom l-ewwel żewġ kelmiet. Mela conduction is the transfer għax qed tgħaddi of thermal energy, il-kelma thermal nafu li hija kelma oħra li heat energy, between particles of matter that are touching each other. Mela b'dan il-proċess huwa importanti li l-particles jkunu missu ma' xulxejn. Tgħidli allura f'liquid jew f'gas x'se jiġri għax dawk ma jmissux dejjem ma' xulxin, għandhom free movement. F'dak il-każ hemm proċessi oħrajn għalhekk hemm tlieta. Għana tkellmu fuq l-ewwel wieħed. So thermal conduction occurs when particles of warmer matter bump into particles of cooler matter and transfer qegħdin jgħaddu lil xulxin some of their thermal energy to the cooler particles. U din hija importanti ħafna. Is-sħana qegħdin ngħaddu mhux il-kesħa. Infatti fil-xjenza ma teżistix il-kelma cold energy, teżisti heat energy għaliex għax il-kesħa hija innuqqas ta' dik l-enerġija li aħna ngħidula heat. Mela sħana li timxi, ma rridux il-kesħa qed timxi. Tantu hekk li pereżempju kif ikolli borma tkun taħraq u din nixtieq imberridha jien, x'nagħmel mhux il-kesħa taffettwa lilha le. Il-borma qed titlef is-sħana tagħha. Tali mod li qed titlef din l-enerġija mbagħad aħna narawha kiesħa fejn jidħol temperature imbagħad dik huwa l-mod kif nikkalkulaw din l-enerġija. Mela conduction hija meta jien għandi particle li qed taħraq qed tgħaddi din il-heat energy, it is transferring heat energy to a cooler particle. Infatti, il-kelma li nużaw hija that conduction is usually faster in certain solids. Fis-solids hija l-iktar ħaġa li tiġri għaliex għax aħna għedna li dan il-proċess ta' conduction huwa importanti li jsir meta l-particles imissu ma' xulxejn. Issa jekk tinħares lejn liquids u gases għandhom verament ftit dal-proċess ma tantx jaffettwa, ma tantx jaħdem ġo liquid jew ġo gas. Infatti għandna certain solids, naraw il-kelma li certain issa wkoll, and liquids and then in gases. Huwa proċess imbagħad kemm ieħor li ħad nitkellmu fuqu fiż-żewġ lezzjonijiet li ġejjin. Materjali illi dawn is-sħana tgħaddi minnhom b'mod faċli min-naħa l-oħra insejħulhom
thermal conductors. U jekk tiftakru ftit din hija kelma li ġili użajnija fis-science pereżempju, il-kliem ta' conductor u insulator. What is the difference? Mela jien għandi hekk, conductors huma dawk il-materjali li aħna nużawhom biex ngħaddu sħana minnhom jew inkellek nirranġa ftit. Conductors huma dawk il-materjali li sħana minnhom tgħaddi ħafna malajr. Ħafna minnhom jekk qed tinnutaw anke mill-istampa huma metalli. Il-metalli huma the best conductors. U tajb li nżommu f'moħħna li mhux is-solids kollha huma conductors. Tantu hekk li jekk inħarsu ftit u tistgħu tagħmlu antom kif qegħdin id-dar. Lejn l-affarijiet tal-kċina tagħkom tinnutaw li għaliex ħansemmi tal-kċina għax hemmhekk iktar nużaw affarijiet jaħarqu mħabba n-nar, mħabba t-tisjir. Innutaw il-materjali kif huma magħmulin. Pereżempju, dan il-kuċċarun li kont qed nuża, il-kuċċarun huwa minnu nnifsu ta' metall. Imma mbagħad għandi handle li huwa mhux metall. Tantu hekk li jiena nuża kemm nuża dan il-kuċċarun idejja ma naħraqix. Infatti hawn min anke wkoll għandu kuċċarun li huma pereżempju ta' materjal li mhumiex metall. Jiena nista' nħawwad kemm inħawwad ġo xi ħaġa li hija taħraq ħafna, imma mbagħad idejja ma naħraqix. Materjali pereżempju oġġetti bħal huma t-taġnijiet. Għandi t-taġel minnu nnifsu huwa tal-metall. Huwa importanti li jkun tal-metall għaliex? Għaliex jiena l-ikel li għandi hemm irid jasal is-sħana għandu. Immaġinaw taġel li jkun tal-plastik, tgħidli veru, kieku jdub. Imma xorta għalina kieku ma jdubx, il-materjal ma jasalx is-sħana daqshekk għandu. Imma mbagħad biex ma naħraqx idejja jien għandi il-handle tiegħu li huwa tip ta' plastik. Infatti ċertu taġnijiet jew ċertu kuċċaruni li m'għandhomx handles li huma tal-plastik jew tal-injam, wara ftit daw isiru jaħarqu u jkunu anke wkoll perikolużi għax taħraq idejk jew titlaqhom malajr imbagħad. Allura għandna conductors huma dawk il-materjali li minnhom tgħaddi sħana. U x'ngħidulhom dawk il-materjali li minnhom ma tgħaddix, bħal huwa l-injam, bħal huwa l-handle tal-plastik, dawk ngħidulhom imbagħad insulators. Il-kelma hija poor conductors, poor li foqra, poor conductors, minnhom is-sħana ma tgħaddix, ma jgħaddix conduction minnhom daw il-materjali. U hawnhekk għandna tipi ta' insulators għandna ħġieġ, plastics, rubber, injam. Tantu hekk jekk tinnutaw ftit ħafna mill-materjali li jorejtkom hawnhekk tal-kċina huma jew tal-plastik jew inkella li huma tal-injam. X'tagħmilhom dawn iktar foqra? Għaliex tagħmilhom insulators? X'għandu l-injam biex minnu sħana ma jgħaddix imma l-ħadid iva? U nerġgħu nitilqu daqsxejn għal meta tkellimna fuq conduction. Għaliex għandna kondedna importanti li l-particles ikunu verament ma' xulxejn. Mela dawn il-materjali l-probabilità għandhom xi ħaġa li l-particles ma jmissux eżatt ma' xulxin. Infatti dawn huma materjali illi għandhom ġo fihom pockets ta' arja. U allura immorru għal kelma oħra li jmiss li hija insulation. Insulation huwa the materials, l-insulators huma materjali that are poor thermal conductors. In fact, they are called thermal insulators. That's because air, like other gases, is a poor conductor of thermal energy and it is present in these materials. Mela jiena pereżempju hawnhekk għandi rix ta' asfur. X'inhi r-raġuni biex pereżempju tennutaw forsi asfur li jkun fil-kesħa issu jintnefaħ. Ir-raġuni hija li hu jiġma ġol rix tiegħu ammont ta' arja, l-arja ma tgħaddix minnha daqshekk is-sħana u allura dik is-sħana tibqa' hemm ġew ma jitlifix. Forsi tinnutaw anke wkoll xi ġgieget. Għaliex ċertu materjali kollhom fih jisu ċertu tajjar, ċertu cotton. Għaliex? Għaliex dak iżomm pockets ta' arja u sħana ma tgħaddix daqshekk faċli. U għalhekk ikollok il-kutri, ikollok anke wkoll il-ġgieget.
U din hija xi ħaġa li fid-djar tagħna nużawha. Jiġifieri meta nħarsu lejn insulation ma nħarsux lejha bħala xi ħaġa negattiva, imma aħna fil-ħajja ta' kuljum nużaw conductors, għaskemm nużaw l-insulators ukoll. Ħanati eżempju. L-ikbar eżempju li ħanaraw mhux biss fejn jidħol il-ġwiena jew ir-rix ta' għasfur jew ġakketta pereżempju, imma ħalli nutaw li fid-djar tagħna hija importanti. Pereżempju, jekk inħarsu lejn dar normali, hawnhekk għandna ir-rata ta' kif dik id-dar titlef is-sħana tagħha. Bejn wieħed ieħor għandna hekk dar b'mod normali u kelli nsaħħana dik id-dar u jgħaddu jumejn u nidħol fiha. Ovvjament dik is-sħana mhix se tibqa' hemm ġew, ħadd intilef. U tintilef kif? 25% minnha titlifha mis-saqaf tagħha dar, 35% minnha titlifha mill-ħitan tagħha, 15 u 10% titlifhom mill-bibien u mit-twieqi u 15% titlifha mill-art. U tlift is-sħana kollha. Allura l-mistoqsija tkun imma nista' nsaħħan id-dar u sħana ma nitlifix. Jew inkella ser jiena ġieli pereżempju sifirt barra minn Malta fil-kesħa, tidħol ġewwa barra jkun xi -5-6 tkun xeba kesħa, nidħol ġewwa u tant tkun sħana li noqgħod biflok ta' ċinghi jew inkella nofs komma jew shorts. Għaliex hemm dik is-sħana kollha hemm ġew? Għax hemm il-heaters biss, mhux bil-fors, imma li jiġri huwa li dawk id-djar jużaw l-insulation. Jiġifieri iddawruha b'daw il-materjali illi ma jgħaddix minnhom sħana ħalli dik tibqa' hemm ġew. Infatti jista' jkun li ħafna minnkom tibdew tgħidu għalhekk pereżempju ċertu djar barra minn Malta jużaw l-injam. Għaliex għax l-injam huwa insulator minnu sħana ma tgħaddix u tibqa' trebdem ġew. Imma jagħmlu affarijiet oħrajn, dawn mhumiex affarijiet li narawhom barra minn Malta, imma f'Malta nużawhom ukoll. Pereżempju, barra minn Malta ma ġieli anke rajthom f'Malta stess jien, mal-art jew inkella mal-ħitan jew ġieli mas-soqfa jagħmlu some cushions, qabel jkunu ħoxnin, ta' qisu foam. Jiġifieri qabel qiegħdu l-parke, qabel qiegħdu l-madum, qabel jibnu ħajt ieħor bħal m'għandi hawnhekk, jew qabel jagħmlu l-injam mas-saqaf, jagħmlu qisu lejer ta' foam ħafna drabi jkun uħxon ukoll u dak il-foam jagħmluh għax fih hemm pockets ta' arja u sħana minn hemm ġew ma tgħaddix. Jista' jkun forsi daw fid-djar tagħna m'għandniex, imma dak huwa raġuni għaliex pereżempju fid-djar tagħna fil-kesħa b'mod speċjali nifirxu twapel. It-tapit minnu nnifsu ma jagħtix sħana, imma x'jagħmel? Għax it-tapit huwa magħmul minn ħafna pockets ta' arja, inti sħana diffiċli tgħaddi minnu. Allura dak ifisser li titlef inqas is-sħana minn ġo fik. Altru timmiss mal-art li hija kiesħa, altru timmiss it-tapit. Ara d-differenzi hija biss dik il-pocket ta' arja li jien għandi. Affarijiet oħrajn din f'Malta nagħmluha pereżempju li l-ħġieġ tagħna nagħmluhom dak li jgħidulhom double glazing. Li ma tkunx ħġieġa rqiqa waħda biss tat-tieqa jew tal-bieb, imma jkun hemm żewġ ħġieġiet waħda u l-oħra. U bejniethom ħafna drabi jkun hemm jew vacuum jew inkella jkun hemm xi gass. Għaliex isir dak il-gap ħalli sħana minn hemm ġew ma tgħaddix, ma tintilifx b'mod faċli. Tajjeb illi nżommna xejn bracket żgħira li double glazing mhux tajjeb biss biex ma titlifx is-sħana, imma huwa tajjeb ukoll għax hemm soundproofing. Jiġifieri is-sound ukoll jgħin ħafna, jitnaqqas ħafna jekk jien nagħmel twieqi ta' double glazing. Jekk semmejna l-bibien u twieqi, ħafna drabi l-istess ma' bieb biex ma tgħaddix il-kesħa jew sħana minn ġo fih minn ġo taħtu, anzi, ġieli jagħmlu qisu bħal xkupa ħafna drabi tkun, issa tkun squeezer hekk tar-rubber twaħħalha mal-qiegħ tal-bieb li qisu din teħel tagħlaq dik il-gap li jkollok bejn il-bieb u bejn l-art. Allura jkollu dik isa biċċa rubber li talaq li dik il-gap u jissilja kollox. Imbagħad l-aħħar sistemi li se nsemmu huwa sistemi fejn jidħol ftit l-ilma. Tajjeb, għandna dawk is-sistemi fejn
inti għandek ammont ta' ilma qed insaħħnu bħal huwa geyser u dan irrid inwasslu fix-shower sul banju sinks tiegħi. X'se nagħmel? L-ewwel nett il-geyser minnu nnifsu, il-water heater minnu nnifsu, jekk jiena dan ħa nipprova nsaħħan l-ilma se jiġri, jibqa' hemm l-ilma wara ftit jiksaħ. Ma kieku kelli naqsmu geyser, ninnota li għandu lejer kbira ta' foam madwaru. Għaliex? Għax dak il-foam jagħmel pockets ta' arja, jagħmel insulation mat-tank fuq ġewwa u sħana minn hemm ma tgħaddix. Fejn għandi pajpijiet tal-ilma wkoll din issir, jiġifieri ħafna drabi barra minn Malta l-iktar daw il-pajpijiet madwarhom jagħmlu qisu foam, jagħmlu qisu anke wkoll cover ta' rubber. L-iskop huwa li ma jkessaħx l-ilma, ma jitkessaħx l-ilma, dak l-ilma li hemm ġew ma jitlifx is-sħana tiegħu. Immaġinaw ftit meta t-temperatura jkunu verament kesħin barra minn Malta. Jista' jkun ilma jiffriżalek on the way biex ma tiġrix dik ikollna dak il-foam li hija hemmhekk. Tajjeb l-aħħar ħaġa li se naraw hekk b'mod anke wkoll prattiku li għandna daqsxejn din il-conduction u l-insulation. U ma f'dak ngħidulhom vacuum flask u forsi dan x'jaħbad. Forsi aħna l-Maltin iktar magħrufin bejnietna bħala termos. Tajb ikun nafu li termos hija kumpanija fil-verità. Jiġifieri l-isem tekniku tagħha huwa veru vacuum flask, imma tant saret popolari din il-kumpanija li bħala Maltin għalina kollha huma termos, mentri fil-verità hawn kumpaniji oħrajn. Imma x'jiġri, x'inhi r-raġuni li jiena meta jkolli dan it-tip ta' vacuum flask jew termos, nitfal misħun ġo fih, nagħlqu nissiljaħ tajjeb, imbagħad jgħaddu ftit ta' sigħat, niftaħ u nerġa' nferraw l-affarijiet ikunu għadhom sħan. Fil-verità x'jiġri jekk jiena kelli nagħmel kitla misħun, nagħlliha u tgħaddi kwarta jgħaddi ftit minuti. L-ilma jibda jibret mal-ewwel u fatt nerġa' nsaħħan dak l-ilma. Dak ikun ifisser illi għax hemmhekk kien espost ħafna dak l-ilma tilef is-sħana tiegħu. Imma hawn ġew x'hawn biex jiena jekk nitfal misħun hawnhekk, jekk nagħlqu nissiljaħ tajjeb tgħaddi kwarta nofsija ġieli anke wkoll xi sigħat, jiena niftħu u nferra jkun għad hemm il-misħun. Fil-verità li jiġri huwa x'għandu fuq ġewwa. Jekk jiena kelli niftaħ termos fuq in-naħa ta' ġewwa, hemm qisu bħal container li huwa silver, huwa ftit delikat tantu hekk li dan it-tip ta' flask jekk jaqla daqqa wara ftit jinfaqa' u jiġi verament biċċiet żgħar ta' silver. Illi dan hawnhekk għandi qisu kif jidher minn ġewwa, għandi fejn hemm l-ilma li huwa jaħraq hemm ġew qiegħed ġo dan il-materjal silver li jidher hawnhekk mill-qiegħ tiegħu. Imma jien jekk niftaħ dan it-termos il-vacuum flask huwa dak il-materjal silver li hemm ġew. Dak fil-verità x'se jkun qiegħed jiġri. Dak il-materjal silver li għandna hemm ġew ishom żewġ ħġiġiet li huma irqaq li bejniethom hemm ukoll vacuum, jiġifieri m'hemmx particles hemm ġew. Bejna x'għandi il-misħun qiegħed għandu miegħu qisu ħajt silver, vacuum, ħajt ieħor u mbagħad jiġi l-container ta' barra li huwa dan ta' hawnhekk. Mela x'se jiġri? L-oġġett li għandi sħun hemm ġew jien, meta jipprova jarmi sħana l-barra, sħana ma tgħaddi minn imkien. Għaliex? Għaliex hawn m'hawnx particles li permezz tihom tista' tgħaddi, u dik is-sħana tibqa' trebd hemm ġew, tibqa' magħluqa hemm ġew. Tantu hekk hemm xi ħaġa oħra li tgħin u din ħanaraw aktar tard fit-tielet lezzjoni meta nitkellmu fuq radiation. Illi huwa silver għal tal-apposta wkoll għax is-silver jirrifletti s-sħana l ġewwa. Mela is-sħana ħad tibqa' contained hemm ġew. Jekk jiena infatti nkisser dik apparti li nkisser kollu, mbagħad tibda jitlef is-sħana malajr. L-unika postijiet minn fejn jitlef is-sħana infatti huwa fit-tapp. Jekk jiena ma nissiljaħx tajjeb u l-mod kif ikun is-silja ta' fuq verament tajjeb, mhux biss biex ma nwaqqax,
Ma meta jiena nagħlaq tħoss li jkun is-sikka sewwa ħalli inti verament tisħana ikollok sil minn kull imkien. L-unika post fejn jitlef is-sħana tiegħu fil-verità mit-tap. Tantu hekk li anke wkoll l-isfel biex ma jagħmilx kuntatt mal-mejda jew ma' materjal ieħor. Għandu wkoll isu rubber support, forsi jekk għandek wieħed id-dar, forsi tiftħu daqsxejn attent għax ikunu delikati ftit biex ma jinkisrux u tinnuta ftit. L-istess ħaġa tista' tintuża u nagħlaq hawnhekk li minflok nitfa' materjal li huwa jaħraq għax ħafna drabi hekk nużawh, imma bil-kesħa taħdem ukoll. Għaliex jekk għandi materjal li huwa kiesaħ ifisser li m'għandux heat energy u allura mhix se tgħaddi minn barra biex tipprova ssaħħan l-oġġett. U dak il-materjal jibqa' kiesaħ. Għalhekk illum ħanalqu ftit hawnhekk tkellimna mela fuq conduction, tkellimna f'conduction in solids mainly, liquids u gases, they are poor conductors. Imbagħad rajna kif isseħħ particles li qed jgħaddu sħana lil xulxin, imbagħad għalaqna bit-tliet affarijiet. Għalaqna bil-kelma conductors, eżempji ta' x'inhuma, insulators, x'eżempji ta' x'inhuma u għal xiex dawn ma jgħaddix conductions minnhom, ma jgħaddix sħana minnhom. Imbagħad rajna practical usage of insulation. Insulation fid-dar, insulation fil-ħwejjeġ bħal huma ġgieget, l-asfur li għandu jiġi boċċa ta' arja u jżomm is-sħana mġew u vacuum flasks ukoll. Ħadna l-qu daqsxejn żgħira biħsieb hekk marbut anke wkoll ma' dan iż-żmien li ġej żmien elejt sakemm nerġgħu niltaqgħu wara l-Easter nawguralkom ħafna l-festa tajba, il-paċċa magħkom u sellulna wkoll għal tad-dar. Tibbek l-ewwel ġejna fit-tmiem il-lezzjoni tal-lum. Kif għandi warajja kellha jrid matul il-ġimgħa li ġejja se nkunu qegħdin niċċelebraw lejt il-kbir. Is-soltu fejn l-iskola dan huwa żmien li jkun verament sabiħ li niċċelebraw f'imkien żmien lejt. Imma li ħankunu qegħdin nagħmlu aħna ddeċidejna li bħala teachers li tkun l-aħħar lezzjoni li sejrin nagħmlu sa qabel l-Easter. Jekk alla jrid il-lezzjonijiet li jmiss issa ser ikomplu mill-20 ta' April mit-22 ta' April il-qudiem. Għaliex hekk xtaqna li wkoll fil-ġimagħtejn li s-soltu jkollna vaganzi ikunu ftit żmien iktar għall-kwiet kemm għalikom u anke wkoll għall-kumplament tal-ġenituri tagħkom ħażin forsi qas ta' xogħol wieħed tajjeb il-fatt li ħajkollu ħafna ħin f'idejh wieħed li jista' jirrevedi anke wkoll dak li għamilna bil-bidu tas-sena sa issa biex l-affarijiet jibqgħu friski f'moħħu. Imma jekk ara jrid se nkomplu lezzjonijiet mill-20 ta' April il qudiem. Xi ħaġa ma li jkunu qegħdin nitolbu ftit minn għandkom f'daw il-ġimagħtejn li ġejjin huwa li bħala inti student tibda ssir mitħla ftit ta' dawk li ngħidulhom Microsoft Teams. Tajjeb tkunu tafu li fil-jiem li għaddew hekk flimkien aħna ddeċidejna li l-lezzjonijiet xorta waħda se jkunu qed ikomplu hekk mitlubin u allura inti mitlub li tkompli ssegwi dawn il-lezzjonijiet permezz ta' dawn it-teams li qegħdin insemmu. Se nkunu qegħdin l-affarijiet nitfgħuhom fuq żewġ postijiet fuq MySpot b'mod normali biex wieħed jista' jsegwi minn hemm u anke wkoll fuq it-teams imma qegħdin nitolbu li inti bħala student issir mitħla ftit tagħha dawn il-ġimagħtejn ħalli minn April li ġej il qudiem mill-20 ta' April wieħed ikun jista' jsegwi wkoll minn hemm. Din biex anke nirrispondu ftit mistoqsijiet li bdew isaqsu xi wħud minnkom għax kien hemm min qalli imma ser kif ħankun naf l-feedback ta' fejn sejjer jekk min qed titgħallem tajjeb jew le. Microsoft Teams għandu l-faċilità li ngħinuk li anke wkoll nikkomunikaw lura il-mod kif inti wkoll sejjer. Hemm ħafna studenti li ġa saru mitħla tiegħu, kull student qiegħed f'xi tip ta' channel partikolari, aħna ħloqna kemm channel sa' Science Form 1 u 2, Physics Form 3 u 4 biex hemmhekk inqegħdu l-informazzjoni kollha li se nkunu qegħdin nużaw. Mela jisuq il-homework li għandna għal dawn il-ġimagħtejn li ġejjin huwa li nsiru mitla ftit tat-teams ħalli mill-20 ta' April kulħadd ikun familjari sew miegħu biex inkunu nistgħu nużaw din il-platform tant interessanti hemmhekk ukoll. Lawa minn qalbi nixtieq nirringrazzja ħafna lilkom ta' dawn iż-żmien li għaddew, nirringrazzjakom anke tal-feedback intom u l-ġenituri tagħkom, napprezzaw ħafna, jiena se nkun qed ngħaddi dan kollu anke lil sħabi.
Min qalbna f'isem sħabi teachers kollha, nawgura lilek l-ewwel nett lejt it-tajjeb, nawgura wkoll anke lil dawk tad-dar lejt it-tajjeb lilkom kollha u jalla li jkollkom Eid li minkejja li se jkun differenti ma xorta waħda jkun Eid li jkun viċin l-ewwel nett ta' Alla għax dik hija xi ħaġa immens kbira u immens importanti ħa niċċelebraw festa ta' bniedem u Alla Ġesu li dan miet ġie maqtul imma fit-tielet jum qam mill-mewt. U din hija aħbar li żgur tibqa' timlina bil-ferħ u tħalli l-paċi fil-qalb tagħna. Għalhekk hekk l-aħħar kelma li se ngħaddi lilkom hija l-paċi magħkom lejt it-tajjeb u ħudu ħsieb.